Propju għadna kemm assistejna l-mument li fih il-bastiment Hefestus ġi merra anke hawnhekk biswit il-bajja tax-Xatt l-Aħmar f'Għawdex dan sabiex ikun anke jista' jitgawda mill-Maltin l-Awċin u anke l-mijiet ta' turisti li propju jiġu iżuru dina il-gżira skopijiet ta' qadis, niċċa turistika li kull ma jmur qed tkompli tissaħħaħ u dal-bastiment se jkompli jattira aktar turisti anke sabiex jitpaxxew b'dak li jafu joffru libra Maltin u Awċin. Kien f'ġurnata meta l-baħar kienet jibla l-art propju fl-10 ta' frar tal-2018 meta t-tanker Hefestus żviluppat lu ħsara teknika li waslet biex il-magni jiqfu jaħdmu. Konsegwentament kien inkalja weħel mal-kosta ta' Fraben fil-Qawra u għal diversi jiem serva ta' attrazzjoni turistika l-bosta. Is-7 persuni abbord inqabdu f'baħar imqalleb ħafna kawża ta' maltempata laqtet l-gżiritna dakinhar. L-ekwipaġġ irritorna l-art wara li abbanduna l-vapur li ma kellux merkanzija fuqu. Il-bastiment da mimwaħħal mal-kosta ta' Fraben sal-festa ta' Santa Marija fil-15 ta' Wissu tal-istess sena, meta ntemmet operazzjoni ta' diversi ġimgħat biex jitneħħa. Tanker li jiżent minn 155 tunnellata kien irreġistrat f'Togo u ġie marraq foli ta' madwar 30 metru. Filmati li qed jiżvela One News juru t-tanker f'qiegħ il-baħar lesta biex jitgawda mill-Buaddasa. Intant bosta nies segwew din ix-xena mhux tas-soltu minn fuq id-dajes li nġabru fix-Xatt l-Aħmar, oħrajn segwew l-operazzjoni minn fuq l-istess bajja Awċija. Mar għalen il-gżira Awċija f'qiegħ il-baħar hemm ukoll l-MV Karwela, l-MV Xlendi u l-MV Comino Lent. F'dejn kemmuna fl-2009 ġie marraq il-Petrol Boat Peter Tuan tal-Forzi Armati ta' Malta. F'kumment il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolon spjega kif bit-tarriq tal-Hefestus din in-niċċa turistika se tkompli tissaħħaħ. U għalhekk hija niċċa li kull ma jmur qegħdin inkomplu ninvestu dejjem iżjed fiha. Lan tagħna huwa dak li jkollna prodott turistiku dejjem aħjar. U għalhekk qegħdin naraw illum li permezz ta' dan l-scuttling illi rrid nirrimarka ilu ma jsir wieħed ta' dan il-sajż għal diversi snin, aħna kapaċi li nkomplu nittiraw iżjed turisti illi jiġu propju għall qadis f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri għalli permezz ta' dan it-tanker f'qiegħ il-baħar żdied sit ieħor għal Buaddasa u għalhekk aktar turisti mistennija jżuru l-gżira ta' Tliet Għoljiet. Kif anke rajna meta ġiet imħajja l-istrateġija għad-diving fil-gżejjer tagħna Għawdex ukoll huwa dipendenti ferm minn din in-niċċa turistika u proprju dak li qegħdin nagħmlu llum huwa qegħdin inżidu s-sit ieħor taħt il-baħar sabiex il-quddiem ukoll ikun jista' jiġi biex ngħidu hekk miżjur mill-istess Għaddasa li proprju jiġu ġewwa gżiritna b'propożitu sabiex igawdu l-baħar tagħna u dak kollu li fih. L-operazzjoni ġiet organizzata mill-Awtorità Turiżmu mill-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel tal-Qadis Professjonali qabel ma ġie marraq il-bastiment li kien jgħabbi ż-żejt tneħħilu l-apparat tal-fjuwil u partijiet oħra li jistgħu jniġsu.